L-arma tal-massa tal-fqir, hekk iddeskriva l-armi kimiċi l-professur Alfred Vella, espert fil-kimika. Ma' News il-professur spjega li attakk kimiku jagħmel ħsara għax ikunu rilaxxati gassijiet u fwar li jidħlu f'imnifsejn in-nies u għax ikunu valenużi. Armi kimiċi kienu jintużaw mill-assi u l-alleati kontra xulxin fl-ewwel gwerra dinjija. Illum huwa kontra liġi internazzjonali li jintużaw gassijiet li jagħmlu l-ħsara. Teżisti organizzazzjoni mondjali bl-isem OPCW, Organization for the Prohibition of Chemical Weapons. Pajjiżi firmatarji tagħha, kważi kollha madwar id-dinja, inkluż Malta, jinformaw lil xulxin jekk mill-frontieri jgħaddu ċertu prodotti li mhux velenużi imma li minnhom jista' jsir materjal velenuż. Nies ta' dwana pereżempju ma fidmir li jirrapportaw biex il-pajjiż li qed jirċievi l-kimika jipprovdi spjega għal liema skop se tintuża. Nirċievu actually mhux ta' spiss, imma nirċievu regolarment. Isma' daħal dattali materjal x'daħal jagħmel. Għax dawn il-materjali ma jkollhomx biss użu biex tagħmel il-bomba kimika, imma jkollhom użi oħrajn. Pereżempju biex tagħmel iż-żeba' jew biex tagħmel il-mediċina. L-OPCW tista' tagħmel spezzjoni mingħajr avviż. F'Malta dan qatt ma seħħ għax qatt ma nħass li hemm bżonn. Il-professur spjega li l-organizzazzjoni tirregola ammonti relattivament kbar ta' kimiċi, iżda realtà hi li kilogramma waħda kapaċi toqtol 20. Il-professur qal li min ibabas f'dawn il-kimiċi ma jistax ikun persuna bla ebda għarfien. Tkun istruit fil-kimika, dan mhux se jagħmilha kwalunkwe persuna, imma xi ħadd li għandu pereżempju degree fil-chemistry jista' faċilment jibda minn daw il-prodotti u jispiċċa bi prodott li jista' jintuża għal finijiet illeċti. Il-kelma faċilment hija relattiva min ħallat għandu problema ta' fejn u kif se jżomm il-kimiċi. Iżda l-professur jinnota li l-possibilità tiqpa' hemm u mexxejja ta' pajjiżi medda m'għandhomx soluzzjoni maġika. Ħadd minnhom qed jgħid illi għandna l-mezzi biex nipproteġu lil niesna kollha il-ħin kollu u kullimkien għaliex hija ċarament mhux possibbli. Iżda l-pubbliku għandu l-obbligu li jkun viġilanti, naturalment f'moderazzjoni. Jiġifieri jekk inti smajt il xi ħadd jitkellem li qed ifittex pereżempju għal ċerti materjali, imma dax għandu bżonn dal-materjal. Wieħed għandu jkun kawt ukoll mill-internet għodda fenomenali għal-libertà tal-espressjoni u t-tixrid tal-informazzjoni ta' kull tip. Inħoss li jekk hemm sit li qed jispjega lil dak li jkun kif tagħmel arma kimika u jien rajthom daw għax tħalt fihom u kienet tal-biża' kemm huwa faċli illi ssibhom daw available. Inħoss li dawk is-siti iva għandhom jiġu mblokkati.